Bħal Ormi Joseph Muscat għal n-numru ta' studenti universitari li kellhom ħolma li jsiru għalliema fl-aħħar ġimgħat applikaw biex jibdew kors fl-università. Iżda issa sabu li mhux kollha ser ikunu aċċettati. Il-mexxej laburista saħaq li biex issir bidla bħal din irid jingħata preavviż ta' mill-anqas sentejn. Madankollu l-istudenti saru jafu bil-bidla 3 ġimgħat biss qabel ma jibda l-kors. Jien inħeġġeġ u nappella lill-gvern biex veru intervjeni bis-saħħa għax dan it-tip ta' bibien magħluqa fl-università m'għadux aċċettabbli. L-ironija hi li f'pajjiżna hawn l-inqas numru ta' studenti li jkomplu jistudjaw fl-Unjoni Ewropea. Dwar id-deċiżjoni tal-kumpanija Arms li l-vouchers tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma jissarfu biss jekk il-kont jitħallas kollu kemm hu cash, Joseph Muscat qal li deċiżjoni bħal din tkun ittieħdet bil-barka tal-Prim Ministru waqt li saħaq li dan huwa qatt tal-mistħija. Tkellem ukoll dwar il-ħwienet tal-imħatri u qal li wara li fl-aħħar snin Tonio Fenek ħalla kullimkien jinfaqa bil-ħwienet tal-kaxxi tal-lob, issa ġejja froġa ikbar għal se jkun hemm liberalizzazzjoni fil-qasam tal-ħwienet tal-imħatri tal-sports betting u kull min irid jiftaħ ħanut ta' dan it-tip ser ikun jista' jagħmel hekk. Din hija l-ar forma ta' politika konservattiva li turi kemm mhux minnu li l-gvern għandu l-familja għal qalbu. Bħala eżempju ta' nuqqas kbir ta' pjanar, Joseph Muscat semma l-iskemi illi l-gvern daħħal minflok il-Permanent Resident Scheme fejn min irid iħaddimhom qiegħed jgħid li mhumiex tajbin waqt li sostna li minkejja li ġimagħtejn oħra tidħol f'pajjiżna il-liġi tad-divorzju, il-qrati għadhom ma jingħatawx ir-riżorsi li għandhom bżonn biex titħaddem il-liġi. Tkellem ukoll dwar il-prezzijiet tal-uniformijiet. L-uniformijiet issa spiż oħra għal familji, suppost kien hemm inkjesta u kontra inkjesta, ma sar assolutament xejn illi verament jgħin lill-familji Maltin u Għawċin. Kien ġimwiegħed ukoll li sa Settembru is-servizz tal-linja kellu jkun irranġat, iżda hawn ukoll ma sar xejn u s-sitwazzjoni baqgħet l-istess.